Proġetti minn riċerkaturi lokali qed jiksbu l-appoġġ tal-Gvern permezz ta' finanzjament li ammonta mal-4 miljun euro tal-proġetti 17 f'kollox ikopru oqsma differenti ta' riċerka. Dawn l-investimenti qed isiru primarjament permezz tal-Programm Nazzjonali Fusion huma indikazzjoni ċara tal-impenn li għandu il-Gvern lejn qasam ta' riċerka u l-innovazzjoni. Dan il-finanzjament ukoll se jkompli jikber matul is-snin li ġejjin bżieda fl-allokazzjoni s-sena d-dieħla se titla' għal 6.3 miljun euro għal Fusion u 2.2 miljun euro oħra fi skemi ta' internazzjonalizzazzjoni. Dan tħabbar Ministru responsabbli Clifton Grima u s-Segretarju Parlamentari fl-istess Ministeru Keith Azzoppardanti waqt it-tieni edizzjoni tal-Expo dwar ir-riċerka u l-innovazzjoni. Dan l-avveniment ukoll jenfasizza fuq proġetti ta' riċerka finanzjati minn Xjenza Malta waqt li jipprovdi pjattaforma għal riċerkaturi fejn jippreżentaw ix-xogħol tagħhom fuq li tħeġġeġ il-bdil ta' ideas, il-kollaborazzjoni u tiċċelebra riżultati straordinarji miksuba sal-lum. Il-Ministru Grima spjega kif l-Expo tixed riżultati konkreti tal-investimenti f'dan il-qasam. Bħala Xjenza Malta din nagħmlu daw it-tip ta' inizjattivi li juru b'mod ċar ħafna li riċerka mhix xi ħaġa li għandha rwol biss fil-laboratorji tagħna, imma tista' tagħmel differenza fil-ħajja taċ-ċittadini Maltin u għawċin kollha. U allura llum tajna rikonoxximent li diversi programmi li verifikaw minn fondi tal-Gvern, fondi l-permess tagħhom qed ikollna aspetti innovattivi marbuta ma' diversi aspetti tal-ħajja tagħna, fosthom anke il-kura marbuta mal-kanċer. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Azzoppardanti tkellem fuq l-importanza dan l-avveniment biex jiġu enfasizzati l-isforza pajjiżna fir-riċerka u innovazzjoni. Semma kif is-sena l-oħra kienet ħarġet il-possibilità li titwaqqaf fondazzjoni speċjalizzata għal riċerka u innovazzjoni fil-kanċer. Illum qassamna wara li nħareġ programm lill-awardees u mhux hekk biss, il-budget tas-sena d-dieħla bi pjaċir ngħid li se jkun id-doppju tal-li kien dis-sena għalhekk għas-sena d-dieħla se jkollna xejn inqas minn 1,600,000 euro.